Adrian Delija għandu mill-aktar fis possibbli jgħidilna meta se jirreżenja. Iddikjara dan Chris Scicluna, ex-uffiċjal tal-Gvern Nazzjonalista u persuna qrib ħafna tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil u s-sieħba tiegħu Kristina Katkuti. Chris Scicluna huwa wieħed minn dawk in-nazzjonalisti imdi jessew mal-klikka ta' Manuel Delija li sejjaħ lilha nnifisha s-soċjetà ċivili. Bħal da żmien sentej Scicluna tqaċċat il-barra minn rappreżentant tal-Partit Nazzjonalista fuq l-awtorità tax-Xandir, kariga li kien innomina ħalija Simon Busuttil. Fl-aħħar sigħat Scicluna tenna li Adrian Delija għandu jirreżenja minħabba li għandu allegazzjonijiet serji fil-konfront tiegħu, fosthom li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Allegazzjonijiet li ħarġithom Daphne Caruana Galizia b'Adrian Delija ħareġ jara biċċa blogger. Sallum il-ġurnata Adrian Delija għadu ma talabx inkjesta maġisterjali fil-konfront tiegħu sabiex ingħadda f'ismu minn dawn l-allegazzjonijiet. Chris Scicluna ħareġ jattakka lil Partit Nazzjonalista wara li s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley sejjaħ għal dimostrazzjoni nazzjonali l-ħadd. Dimostrazzjoni li kellu jirtira wara ġlieda kbira fil-Partit Nazzjonalista. Fuq Facebook il-ħabib ta' Simon Busuttil kiteb dwar in-nuqqas ta' serjetà u kredibilità mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista. Jiqpa l-fatt però li fil-mument il-Partit Nazzjonalista mhux qed jirnexxielu jkun oppożizzjoni serja u kredibbli. Il-pajjiż għandu bżonn oppożizzjoni serja u kredibbli, għal Scicluna. Chris Scicluna tkellem dwar il-karattru ta' Adrian Delija li se jaħlu kap imtebba minħabba l-allegazzjonijiet serji ta' ħasil ta' flus. Il-ħuta minn rasa tinten, kap li huwa accident prone u mtebba ma jistaqat jikkonvinċi elettorat, għal il-ħabib ta' Simon Busuttil. Kien hawn li sejjaħ ir-riżenja ta' Adrian Delija u qallu li għandu jagħmel dan mill-aktar fis possibbli. Ejdilna meta se tirreżenja, iddikjara Chris Scicluna. Huwa temm il-messaġġ tiegħu bil-frażi "Għażżistuna" wara li aktar qabel qal lill-kap nazzjonalista Adrian Delija li jmissu jistħi għall-istat meskin li hu Clyde Pooley ġabu lill-Partit Nazzjonalista fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.